Żagħżugħ ta' 16-il sena li jbati minn diffikultà biex jitgħallem kien akkużat fil-qorti li kien fost persuni li ppruvaw jitraffikaw b'mod aggravat id-droga kannabis fl-ammont ta' 8 kilos u nofs. Fil-fatt huwa tressaq flimkien ma' 3 persuni oħra li kien magħhom il-ħadd filgħaxija f'Ħażabbar. Iż-żagħżugħ li jgħix Ħażabbar ma mmettiex l-akkużi miġjuba kontrih filwaqt li l-avukata tiegħu appellat għall-libertà kundizzjonata minħabba l-fatt li għadu minuri li kkopera mal-pulizija li jbati minn diffikultà biex jitgħallem u li għandu ħila ta' kitba u qari ta' tifel ta' 6 snin. Dan minkejja li għandu 16-il sena. Wara li kkunsidrat dan kollu l-maġistrat tat il-ħelsien mill-arrest u talbet li żagħżugħ jiffirma kuljum l-Asta ta' Ħażabbar u jibqa' dar bejn is-6 ta' filgħaxija u s-6 ta' filgħodu. Dan flimkien €1,000 depożitu u €3,000 garanzija personali. L-akkużati l-oħra Antonio D'Amico, oħtu Anna Geltrude li huma Taljani u Sloven Kristijan Zekic tresqu wkoll il-qorti akkużati li ppruvaw jitraffikaw 8 kilos u nofs droga kannabis. It-Taljani kienu akkużati wkoll li importaw id-droga. Zekic kien akkużat ukoll beħ ta' kannabis li kien fil-possess ta' arma mhux liċenzjata u li kellu passaport fals. Għalkemm it-tliet akkużati ma mmettewx l-akkużi kontrihom huma ma jingħatawx il-ħelsien mill-arrest. Huwa allegat li f'dan il-każ hemm involuta persuna oħra li iżda għadha ma tresqitx il-qorti.